ħajru Joseph Muscat. Ħasiba jistaqsini għalli ekku Joseph xtaq suġġerili li noħroġ għall-elezzjoni tal-Ewropa. Xkien għandu ċar konnessjonijiet bil-qijat dejjem jiġri laqat ta' esperti f'dik il-linja u qiegħed ukoll fil-Kumitat fl-Ezekuttiv tat-tobba tal-sports fl-Ewropa b'elezzjoni u l-uniku vot ta' Malti huwa tiegħu. Hija vodderi bil-voti ta' tobba mhux Maltin. U għatlu jina jekk tajt iva, inti ssibni warajk, għatlu però deċiżjoni trid toħodha int. U għalli iva, u minn dikinhar qatt ma raġalura, naturalment trabba familja laburista, familja fejn kull fejn tara kodba. Kien qiegħed parti għawdex u Joseph għallu, Kirill għallu, naħseb tkun kandidat tajjeb għall-Ewropa. Għamel hekk Kirill. Għallu ma tieni ċans, niddiskutijaw ma' speċi għand l-esperjenza li għandu. U ma' Nikola, u għax Nikola importanti ħafna your partner ftihom di bħacċaċa. U bħat, għat jaħsibha ftit, għalek, iva. Meta d-deċida li joħroġ jiena nkun sinċir bħala dak huwa ħija u bħala ħija jiena ħadd gost u proud ukoll. Kont sorpriża u le. Fis-sens li kont sorpriża għax ma kienx tant tkellem fuq kwistjoni li forsi kien interessat joħroġ bħala kandidat. Imma minn banda l-oħra naf li ju minn dejjem tinteressaħ l-Unjoni Ewropea u kien ġieli kellimni fuqha u kemm hi xi ħaġa speċi interessanti u kemm hemm x'wieħed jitgħallem fuqha u kemm hemm xi wieħed jirrid jara Malta kif ħanimxu la qegħdin fiha x'nistgħu kif ħanimxu fl-Unjoni Ewropea. Allora kemm hu ma tkellimx direttament li jrid joħroġ bħala kandidat, ma kontx sorpriża le meta li ddeċida li jrid joħroġ. Kirill li kun membru parlamentari Ewropej tajjeb għax Kirill ma jagħmilx distinzjoni bej il-persuni. Kirill jemmen li għandu jkun il-vuċi ta' dawk kollha li għandhom l-istess valuri tiegħu, l-istess trobbija tiegħu u l-istess prinċipji tiegħu. Allura nemmen li bid-differenzi kollha li hemm bejn il-poplu Malti huma x'inhuma li għal-ħajja huma relevanti, Kirill jitkellem fisem kulħadd. U nemmen li għandna bżonn nies bħal Kirill. Jiena għandi fiduċja kbira fih. Naf li jekk jirrappreżentana l-Ewropa ħajamel il-ġid u ħajamel il-ġid wieħed għax għandu idejat ċari. U żagħżugħ fl-istess ħin anki minħabba x-xogħol tiegħu bħala tabib għandu ċerta esperjenza tal-ħajja li forsi għandu esperjenza aktar mill-età tiegħu. U jiena żgura li jekk jirrappreżentana jkollu il-bilanċ tajjeb ta' esperjenza u żożija. U l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, apparti ħin, stress, għajja u tensjoni, x'iswietu lil Kirill? Kellna nbidlu data ta' titx, infatti rajt anke kummenti fuq gazzetti, insomma kien hemm xi nies li qalu din speċi ta' tmur kontra l-family morals. Jien ma nara xejn minn dan, Kirill jiena għadna flimkien. Anzi, iktar naħseb il-kampanja ġabitna iktar close, għaliex inti tkun it-tnejn qegħdin taħdmu ħafna xogħol għall-istess għan, għavolja ma tantx għandna daqshekk ħin bejnietna qegħdin naħdmu l-istess ħaġa. Ġifieri kull ma minna ġifieri posponejniha b'xahar, ġifieri mbagħad qlibna għal Lulju. Ma kollox ovvjament l-istess. Min kienu l-ewwel persuni li tkellimt magħhom qabel iddeċidejt li tikkontesta l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew? U x'kien il-parir tagħhom? Mela, l-ewwel persuna Nikola Larusa għax qabel ma stajt nuħu deċiżjoni kellna naraw x'ħan nagħmlu ħabba tiġ. Kif kulħadd jaf issa kelli nżewġ Ġunju u mhix ħaġa attwa li tagħmel tiġ u kampanja. Ħafna wara? Ija, fil-fatt xtaqt nipposponi naqra iktar imma fl-istess jiena nistennew ukoll jiġifieri x-xoqqa ta' tnejn naħseb intlaħqet li ħan niżewġu f'Lulju. Ġifieri ħaġa li kellna nagħmlu nsibu knisja fejn nistgħu niżewġu. Tieni ħaġa saqsejt il-missieri, il-parir ta' missieri
U l-pariri tani għalli Kirill jinqra maqtuħ mill-politika attwali tal-Partit Laburista. Saqsi ftit ħbib tiegħek li qegħdin membri qegħdin fiħdan il-grupp parlamentari tal-Partit Laburista. Saqsejt ħbibi, u kollha tawni parir, Kirill, dejjem ħatkun esperjenza, titla' jew ma titlax. Inta kandidatura valida, għandek kandidatura valida ħafna, għandek ħafna affarijiet tista' tagħti lill-partit tagħna. Go for it. Għal xi żmien Kirill naħseb kien l-inqas wieħed li kont naf mill-familja Micallef Stafrace. Iżda kien żmien ilu. Meta Kirill ġie biex joħroġ għall-Parlament Ewropew kien talab li ntaq' miegħi fost nies oħrajn. U billi kont imħabbad kont se msiefer u xtaqt narah għattu smatlu l-uniku mezz niltaqgħu il-każin tal-Labour Party San Ġeljan li ftit metri l-bot mid-dar tiegħi għatlu bil-qalb kollha. U Chris Saġu sadu kif qal li l-ewwel ma ntaqgħu kien madwar mejda. Naħseb fil-każ tagħna kważi ntqajna fuq il-mejda għax konna ġo kamra li bil-kemm kellha siġġijiet. Imma kienet diskussjoni xorta waħda interessanti u naħseb waħda mill-ewwel mistoqsijiet li saqsejt il-Kirill kienet qed isma' tlu jiena qed noħgos ħafna li se toħroġ qedlu imma kien hemm min għamillek kuraġġ għall-iva għalli kien hemm bniedem partikolari għalli li ħajjarni ħafna jiena ħsibtu se jgħid il-papa. Għalli le, għalli Joseph Muscat. Għandek l-iktar tim importanti sabiex tagħmel kampanja xirqa li tikkonvinċi l-elettorat li jivvotalek. Jiena naħseb li Kirill huwa wieħed mill-kandidati tajbin li għandna fit-tim eċċellenti li għandu l-Partit Laburista, għandna tim mill-aqwa li jiena konvint li mhux biss se nikkonvinċu lil dawk li jifmuha bħalna sabiex jivvutawna, però jiena konvint li bix-xelta u id-differenza kbira li teżisti bej natura tal-kandidati tagħna ser iġibu lil partit tagħna l-aktar vot possibbli li jista' jkollna f'dawn l-elezzjonijiet. Il-Partit Laburista u Malta m'għandix għalfejn tinkwieta għaliex Kirill fl-Unjoni Ewropea sejjer ikollna persuna responsabbli illi sejjer jagħmel onur lilha kif ukoll il-partit li tippreżenta u lill-pajjiż. Ħadd mill-kwalitajiet tal-Papa Kirill ta' The Shoes of the Fisherman li kien serju imma jitbissem jieħu d-dinja biċ-ċajt u għamel affarijiet li ta' qablu ma għamlux. U jiena issa minn kemm li nafek u kien gost kbir tiegħi li nagħmel li nista' biex nappoġġjak meta kont Ministru tal-Edukazzjoni biex ikollna nies fil-qasam tal-Medicina sportiva. Naħseb li għandek xtaqti. Jiena lilek nassoċjak ma' 3 kelmiet. Dbissim, ottimizmu u ferħ. Jekk m'għandekx idejk fuq il-pols tan-nies, int ma tafx fejn tista' tgħinhom l-iktar in-nies. Tajjeb importanti li l-kisbiet li ġa kellna mingħand il-membri parlamentari ta' qabel nimxu fuqhom, nibnu fuqhom. Hemm ħafna problemi. Rajna dan l-aħħar fejn maħabba l-intervent ta' Louis Grech fil-Parlament Ewropew. Spiċċajna li ħareġ biċċar li l-gvern kienet jisraq il-flus tan-nies minħabba l-VAT tal-karozzi. Issa dak mhux minn intervent fil-Parlamentari Ewropew, Malti kien hemm ħafna affarijiet oħra. Nikola u l-kampanja elettorali. Tkun ma' Kirill f'kull okkażjoni. Tiġri miegħu kważi kull imkien. Għandha sem attiv fil-kampanja elettorali tiegħu. Anke fil-photoshoot, b'sorpriża l-Kirill, meta l-kandidati kollha tal-Partit Laburista l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew kienu qegħdin il-barakka ta' fuq, Nikola ġiet u magħha ġabet l-aktar ħaġa żgħiża u prezzjuża li it-tnejn, il-kelb. Nipprova ngħin ħafna Kirill kull mod li nista', ovvjament ħin tiegħi huwa limitat għaliex naħdem bħala tabiba, ovvjament dak huwa xogħli full time, imma nipprova ngħinu anke forsi mmur miegħu ċertu avvenimenti jew coffee mornings, il-laqat li kollhom, nar taħat, kif ukoll ovvjament nisapportjah u ngħinu anke b'mod forsi ninkoraġġih meta jkollna l-speeches ngħadduhom flimkien. Tispjega ma' 606 li f'ċirkostanzi bħal dawn kull tip ta' support huwa aktar minn importanti. Jiena naħseb li kull tip ta' support huwa importanti ħafna għax il-persuna jkun għaddej minn ħafna stress u għal xejn forsi kollu sitwazzjoni tal-familja ma tantx tgħinu għaliex persuna minn se tgħinu jmur quddiem anzi ħadd tiġu dejjem lura. Imma din żgur mhux fil-konfront ta' Kirill għax missieru araw hawn, anke hawn dex jinsab. Aħna kulħadd qed jaħdimlu għax jiena
I've gone back to canvassing isni bħal meta missieru kien fil-politika, bid-differenza li di ħafna iżjed diffiċli għax għandek ħafna distretti.